jiena mort l-isptar l-emerġenza fit-8 ta' filgħaxija u żammewni hemm daħluni f'xi-5 ta' filgħodu. Meta daħluni tabib wieħed wara l-proċedura kollha insomma tabib wieħed qalli li irrid nibqa' fuq id-drip għal xi jumejn sakemm jgħaddili kollox. U daħluni ġo ward tal-casualty stess, ġifieri mhux ward propja. U fuq stretcher u hekk. U insomma fid-9 ta' filgħodu bil-kemm kont irqatt, tabib ieħor ġie u qalli li m'għandix għalfejn noqgħod fuq id-drip. U min jgħidli ħaġa min jgħidli oħra, in-nurses ma kinux jafu x'inhu jiġri. B'kollox din il-pazjenta għamlet jumejn fuq stretcher tistenna li titpoġġa f'ward. Jien irrabjajt ħafna qalu li sa l-offsinar tal-ewwel ġurnata li kont hemm kienu ħajtuni ward għalija u jdaħluni hemmhekk u jiena bqajt jumejn hemm fuq l-stretcher fil-casualty. Kien hemm ħafna nies bil-kemm tista' torqod ħabba l-istorbju. Għaltinna wkoll li ma kellhomx ikel xi tuha fil-jumejn li għamlet tistenna. Bażikament bqajt hemm għal xejn għax l-ikel li kienu qed ituni stajt niekol aħjar minnu d-dar. Suppost niekol kull satej kif qedlek u jien bqajt niekol darbtej fil-ġurnata għax ma kellhomx ikel, ommi kelli ġib li xi ħaġa mid-dar.